L-acċidenti fuq il-post tax-xogħol naqsu fl-ewwel nofs ta' din is-sena skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Hawnhekk ħareġ kif l-aċċidenti mhux fatali bejn Jannar u Ġunju tal-2023 involvew 1062 persuna, jiġifieri tnaqqis ta' 8.8%. 14% ta' dawn l-aċċidenti kienu fis-settur tal-manifattura segwiti bi 13.5% fit-trasport u l-ħasna. Dan fil-waqt li 12.3% kienu f'attivitajiet marbutin mas-saħħa umana u l-ħidma soċjali. Instab ukoll li 32.8% tal-persuni involuti f'aċċidenti kienu neqsin mix-xogħol għal 3 ijiem jew inqas, fil-waqt li dawk li kienu neqsin mix-xogħol għal 21 jum jew aktar ammontaw għal 18.5%. L-aċċidenti l-aktar komuni kienu dawk li affettwaw id-dar bi 30% fil-waqt li ġrieħi superfiċjali u tfekkik kienu l-aktar komuni. Il-maġġoranza assoluta ta' dawk li kienu involuti f'aċċidenti mhux fatali kienu Maltin bi 72.3% fil-waqt li 27.7% kienu barranin. Iċ-ċifri tal-NSO juru kif ir-rata ta' aċċidenti mhux fatali kienet ta' 845 għal kull 100,000 persuna li taħdem. L-istess statistika wriet tnaqqis sinifikanti fl-aċċidenti fatali hekk kif fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena l-Awtorità dwar is-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA rrapportat aċċident fatali wieħed biss, dan hekk kif fl-istess perjodu tal-2022 kienu seħħew 9 imwiet fuq il-post tax-xogħol.